Ejja law, ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet trabil kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free, nħu ħsib saħti U jekk int ma tatix kazz insaq il-bot minni Ejja law ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Kull jum jinqala każ ġdid Imma daqt jagħti kollox wiċċ il-ġid Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk Aħna l-korona rridu ngħidula Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejja law ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Yo Ejja law ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet trabil kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free, nħu ħsib saħti U jekk int ma tatix kazz insaq il-bot minni Ejja law ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Kull jum jinqala każ ġdid Imma daqt jagħti kollox wiċċ il-ġid Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsiebha Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk Aħna l-korona rridu ngħidula Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-aġir tagħna iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejja law ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Yo Ejja law ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet trabil kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free, nħu ħsib saħti U jekk int ma tatix kazz insaq il-bot minni Ejja law ħanajlek jien
jum jinqala każ ġdid. Imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid. Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba. Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk. Aħna l-korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Imma l-ġirtana iva huwa nofs il-kura. Iva smajt sew, iva smajt sew. Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew. Ejja nlaw ħanajlek jien, kwarantin flimkien. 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 Ejja nlaw ħanajlek jien, quarantine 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 flimkien. Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina. Qabel il-korona tidħol ġo fina. Il-korona ġabet rabbil kbir. Iva kun ġerk li tatti ħalqek ħin. Li ma tistax inti ma tatix kazz. Għax tal-korona inti ssir il-popazz. Mela kun naf li mus semmi switchi. Kull 10 minuti jien naħsel idi. Jien korona free, nħu ħsib saħti. U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni. Ejja nlaw ħanajlek jien, quarantine flimkien. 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 Kull jum jinqala każ ġdid. Imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid. Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba. Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk. Aħna l-korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Imma l-ġirtana iva huwa nofs il-kura. Iva smajt sew, iva smajt sew. Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew. Ejja nlaw ħanajlek jien, quarantine flimkien. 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 Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina. Qabel il-korona tidħol ġo fina. Il-korona ġabet rabbil kbir. Iva kun ġerk li tatti ħalqek ħin. Li ma tistax inti ma tatix kazz. Għax tal-korona inti ssir il-popazz. Mela kun naf li mus semmi switchi. Kull 10 minuti jien naħsel idi. Jien korona free, nħu ħsib saħti. U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni. Ejja nlaw ħanajlek jien, quarantine flimkien. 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 Kull jum jinqala każ ġdid. Imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid. Gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba. Li ma nistgħux aħna ninġu alla bibna hekk. Aħna l-korona rridu ngħidula. Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula. Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura. Imma l-ġirtana iva huwa nofs il-kura. Iva smajt sew, iva smajt sew. Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew. Ejja nlaw ħanajlek jien,
Nilqawkom sinjuri l-ewwel darba fis-7 ta' filgħaxija min qed jarana fis-7, l-oħrajn li mhux qed jarawna live ikunu qed jarawna mal-ġurnata kollha u nirringrazzjawkom talli tarawna mal-ġurnata kollha. Infakrukom illi dan il-programm qed jiġi imwassal lilkom grazzi għall-Enemed, grazzi għall-Go, grazzi għall-Visit Malta, grazzi għall-Benna, grazzi għal tech.mt. Sewa? U anke b'xewqat tajba ta' sur Rejfil Aloisio. Aloisio. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Għax kollandu kienu daw, ġviri. Grazzi ġbin. Right. Illum fuq xħan nitkellmu, Sura Ġus. Ija, fil-fatt illum ħan nitkellmu inna biex għamlu dal-programm minn bdejna dwar l-eroj, il-nurses, il-tobba, daw kolla li jaħmu l-isptarijiet, il-kliniks tagħna, insomma, dawk li qegħdin hemm barra qegħdin jiġġieldu dan il-virus biex aħna nkunu nistgħu għada pitada noħorġu hemm barra nkunu free nerġgħu għalhekk qegħdin noqogħdu d-dar biex huma jkunu jistgħu jmorru hemmhekk imma importanti li naqsu il-ħruġ tagħna li ngħinuhom. Ekku, jiena kont kelli nkun l-isptar minħabba li mara kellha tifla. U tara l-atmosfera differenti minn kif kienet qabel l-isptar. U għalhekk nkunu anke qed nitkellmu ma' dawn in-nurses xi jħossu jekk hux iktar stressanti l-biċċ tax-xogħol. Eżempju għandi n-neputi tiegħi ħajmur jgħin fl-swabbing għal student tal-mediċina, ħajkollu joħroġ mid-dar, ma jibqax joqgħod hemmhekk. Kif qed jagħmlu, kif qed jikkopjaw, qed tifhem. Ejja nkunu qed naraw daqsxejn x'qed iħossu dawn in-nies bħalissa, tajjeb. Dan inti għal xi ġieli daħluk l-isptar? Jien personali, jiena għandi kondizzjoni naqra stramba illi fil-lejer tax-xaħam jitrabbew li qishom ċesti. Mhuma xejn gravi, ma fil-bidu meta skoprejnija. Boċċini. Rridu jiċċekkjaw waħda biex jaraw x'inhi. U mortu neħħew li boċċa. U minn hemm sinjuri baqa' magħruf bħala Daniel ta' boċċa waħda. Mhux fiha razzitek għandha boċċa waħda. Għandha boċċa waħda. Ma nafx għalli ma żijjed tgħid. Insomma, jien punti kelli kemm trid. Tas-sewqan mimli, sinjuri, għaliex tajjeb li ngħidilkom il-lissan u l-speed cameras mhux daqshekk. Waħda propja għandi problema. Ftit ilu konna qegħdin fil-programm u qed nitkellmu għax nkunu qed inċemplu l xulxin bil-Bluetooth tajjeb u aħna għaddejn jgħidli għatlu tal-50 u xek, min jaf kemm il-bit. Tal-50 ma nistax nabdilha kaptu. Imqar, u kieku jagħmlu 52, 53 għazem nizgitxa. Ma nistax nizgitxa. Imma insomma, xorta nammetti li u tortijaj, ma vera tal-punti, meta kont żgħir għandi l-punti f'saqajja hawnhekk, ġu moħħi, għaw taħt. Ma ngħidlekx darba minnu żab imur naqta ta' saqajja, għax bist u tajt saqajja. Mbagħad ġew xi nies minn barra, kon ferħan li ħammur naqta l-punti ta' saqajja tissa lest. Ġew xi nies minn barra, ħadnihom ardalam. Ardalam. Tajjeb. U naħbat rasi, ħaddejt naħbat rasi. Fardalam. Fardalam, ġewwa fid-dlam. Fid-dlam. U ma tax kassaf kif kun għadek żgħir u hekk. Ħrixt. Ma damor biex naqta ta' sajja. Allah, għandek bżonn neħra, għamillit neħra. Mela, għala tkun qiegħed. U bla punti għamilhom, l-għax ma biex fejda. Bum. Imma li żgur li naħseb illi meta konna żgħar xi praspura jew ġlida mal-aħwa jew xi kumedja tkun għamilna ikollna. U għalhekk suppost tiegħek żgur, tiegħi ma naf. Hemm xi aħwa minn tagħna, Hemm din? Wieħed, dak jiġi ħija x'jiġbaħni jidher sewwa. Imma peress li Sander isuħija, inti tiġi isek ħija wkoll. Mhux hekk. Jekk titagħmlu hekk? Mela, tajjeb li nafżawkom dak mhux Sander qed jagħmel sketch bil-parrokka, dak hu Sander. Kemm tixxiebu? Kemm il-darba qalu jilek kemm għandi? Ħafna, u maħniex twins. U oħra darba niftakar kienet jaqta' l-biljetti għax kien jaqtalna l-biljetti fil-bidu u ġi wieħed għalli dixxiblu għaj. Għalli Sander joqgħod bil-parrokka fil-bib jaqta' l-biljetti qabel jibda x-xogħol. Mur ngħidlu. Isma' Eman, inti tiftakar meta konna żgħar darba ġilidna ġlieda. U veru li Sander kisirlek idejk. Ejju, hekk mhux apposta. Niftakar mela, u għamilna konna żgħar u għamil ġurnata, ma ngħidx il-missieri li nkisret idejja, ġifieri mbaġġi mix-xogħol u di l-lejt vjolat, letteralment. U mbaġġi missieri insomma morna l-isptar u spiċċajt xi 4 ġimgħat bil-ġibs.
Għax dan kollu għamna fil-ħodu, u dejjem niċċejna li għamlu xi teqliba fuq is-sodda, waħda minn dawk. Pillow fight kbira, missieri li għamlu. U għemma, xieġralkom bil-ħuta? Dik inti, maġrat. Il-ħuta oħra lejli biss dik fil-verità. Kellna ħuta għal min jaf x'inhi tramuntana minn daw tal-inbit mill-antika tkun taħġieġ, tkun kbira, eżatt. Pratikament konna nżommu fis-salot fejn għandna television, nżomm fejn konna għandna television, u d-deċidejna li wara l-iskola nbidlu l-ilma. Għax kien aħdar, Għastara ma kont il-ħuta. Eżatt, miex għastara għaddejja dil-imbirka ħuta li kien fija ġivieri, kien Għastara kux ħajja ħaqqa dawra. Kienet. U tlajna fuq, insomma, tlajna fuq il-bejt u jallek kux konna naddafna minna kollox, pratikament ġur konna wasalna fl-axħar, letteralment, u waqat unfaqat, u di meta tinfaqat tiġi biċċiet żgħar, u waħda minnhom daħlet fidejja, u l-istess, insomma, panik. Bela ħireġ. Metet il-ħuta, il-ħuta metet bit-tizbita bl-sprinters jew għax bla ilma. U mar kollox fid-drejn, probabli, ma niftakarx naf li kien hemm balla dem u mbagħad. U insomma l-punti normali, il-punti għalina normali. Jien ma nafx tiġrilkom xek, imma anke meta nkun qed insewwi xi ħaġa, jiena tiġini kollha tajba. Namel l-aħħar ħaġa u nfotti kollox ħafna drabi. Ġifieri diġralkom l-istess. Ara, tant konna namlu punti ta' sikwit meta konna żgħar li kien hemm in-ners li dejjem kienet il-poliklinik li tħidkom. Malli tarana kienet tafna, fimt. Dażek kienet. Missieri kien jinkwita jmur l-isptara x'jaħseb li jsawutuna raw jew hekk. Ġifieri għamilna sajf minnhom. Ngħidlek kullu 15 konna nkunu l-poliklinik minn dawk it-tip, ġifieri. Miskin, wara Michael kwittanti ħasra. Li immaġina, tant sir tajjeb kont li kont ngħid x'inhi koll il-ferita, għandi ġiex punti. U mmorru vera kont. Jiena l-unika punt li għamilt kien hawn kien jikkonferma darba qed niġru wara xulxin jiena u ħejja qed jiġri wara x'għamiltu xi ħaġa. Kien hemm il-linfa hekk biex ninfemek l-linfa qiegħda hekk dan l-oli, biss tissodda jistu biex nitħaq bih għax kien iżgħar minni ħejja żgħir iżgħar minni 6 snin. Biss hekk b'dik iċ-ċerta wara kif naħrablek u nsib il-linfa taċċaqquf ta' ommi dik li kollha ħafna petali u waħda mill-petali tar-roses tidħol li ġew moħħi jew eżatt tara. U jgħattulhom u le ma ġra li xejn, jien qatt m'għamilt punt f'omri. Lajt il-petala, u kif lajt. Menti ma tafx. Il-petala. Waħda minn l-affarijiet tal-first date li jitkollok xi kollok ġo fik, ma tneħħiex. Mela, mur bil-petala. Verek tittamel. Anke jkalla ħares qatt jitkollok innaf xi ħaġa oħra tmur bih ġo fik. Issa nsaqsu l-ġallok. U jekk tkun kbira u ma tkunx tista' tidħol fil-każ. Issa ma nafx. Eman, grazzi. Eman Ciao. Ciao. U sanda darba ma morniex l-isptar, imma stajna morna Ankar. Darba ħejħa żgħir iddeċidejt li nsakru ġo drajer, mhux nisakru. Għatlu ejja nidħlu ġo tambil drajer. Għatlu ejja ta' parsi qiegħed ġo. Għatlu ejja ta' parsi diħel ġo spaceship. U inti taf kif meta dak li jkun tal u mbagħad jinfetaħ jidħol. Meta nfetaħ ġo fija taf kif ma setajniex noħorġu u għammiti panik jew minn dawru il-dattifja. Kienet ħatuqtonni nifdagar. Imma msomma, ekkem. U sinjuri, daw vera toqgħodu tqisu meta tħallsu lejn in-nurses it-tobba u hekk. Vera huma eroj, eżempju għandhom il-powers, għandhom superpowers. Eżempju għandhom għodda biex lienna jarawna minn ġewwa kif aħna. Anke l-airport għandhom dil-għodda u anke l-ħabs, anke l-ħabs. L-airport. Għandhom dik il-magna, san, li tidħol ġo fija u jarawlek kollox. Ejja naf, żammewni l-aħħar darba. X'kellek mela? Kont ħireġ u żammew għalli, oj, hemm x'għandek hik, U x'kellek? U neddejja, nejk ma kelli xej fuq, imħazbuni għandi l-embuba tal-baseball hekk, komplu, tlaqna. Għas nitkellem għana fl-għara di, kiesa, ejja, komplu. Infakkarkom daqxej se jkun hemm fuq Go Stars tajjeb, mela l-lum għall-ofsinar kien hemm Bohemian Rhapsody, issa jkun għalikom fuq l-on demand, u mbagħad il-lejla se jkun hemm film ieħor tajjeb li jismu The Seventh Son, wieħed iktar mill-għandu Daniel, ta' Jeff Bridges u Julianne Moore, naqra fantaxjenza, avventura, film ta' veru, għaraw, xax. Tilfuq, senjuri, nfakrukom li jekk ma tilħux kif joħroġ, jibqa' on demand u tkun tistgħu taraw. X'kien tixtiequ tajjeb? Jien l-aħbar jiġi noqgħod nerġa' rewind jom.
Qed ngħid. Deġa jisom dejjem l-istess l-ħabbarijiet, kull ma jinbidel il-numru. Aħseb wara kemm musa biħtaġu tuqgħod taraw. Ejja naraw jekk hux se jirnexxilna narġgħu irrebħu 50 euro voucher għal-ikla grazzi għal Visit Malta. Ħankunu ċari, għax il-bieraħ l-ewwel wieħed kienet iċ-chicken tgħid kemm daħaq bina u kummenta. Aħna Visit Malta qed jagħtu daw il-50 euro vouchers f'restorants ta' vera. Primi, l-lum eżempju għandna Agape tar-Rabat. Ta' vera, biex għadda pitadu, la karta tiġi situazzjoni tajba, nerġaw nibdew nimbuttaw in-nies biex jerġgħu jibdew joħorġu jmorru jieklu. Għalhekk, grazzi Visit Malta tal-li qed tagħmlu dat tip ta' investiment. U llum għandna bħal bieraħ lil Benjamin u lil żewġ kompetituri li ħajprovaw jagħmlu best out of 3. Mela jaħan daħlhom imorru fuq l-Skype min għandna magħna best out of one għandna x'għandna hello, x'ismek? X'ismek? Erika, inti? Hello. Kellimna. Hello. Qed tisma'na għandek speakers. Viva. All right. right, tajjeb. Benjamin, intu all right? Jien all right ħadida. Min fejn il-kamera tiegħi? Mela, qed nippruvaw naqbdu Suppost hemm qiegħda joined. Ejja, qed nippruvaw. Emmi, x'isima s-sinjora? Hello. X'ismek? Erika. Erika, u inti nsejt isimha. Marisa. Marisa. Marisa, x'għandek hemm jiġri fuqek? Tifel. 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 Alright, ixrajt ras. Mela, ħan ippruvaw il-buzzers ta'kom. Mela, Ben ħajkun qed idoq 3 kanzunetti, min jaqgħad 2 l-ewwel ħajkun qed jirbaħ din l-ikla ta' 50 euro la kollox jiġi normali minn għand Agape tar-Rabat. Il-buzzer ta' Erika ħanara tagħmel Ma tantx għandi saqqallu. Imma rridu nindunaw. Ejsa. Ix-xejjer u tagħmel Imma xejjer naqra ħan indunaw. Okay. Alright. Mara lejskom, intom żgur sew għedin. Fimtu għallu, fil-kas xejrunna. Jiena spjegajtilhom qabel tħallna, so suppost jafuha. Tajjeb, Ben. Mela, ejja nfaqqawhom. Kollox fidejk, ħabib tagħna. Il-bazzer tiegħi ma fimx x'inhuma. Il-bażi dak kemm tagħmel. Ħsibtek għamiltu. Ejja nipprovawhom. Tlaqna. U xejru. Mela, immaġinaw spiċċat id-diska, tlaqna. Bażer. Xej. Jew mhumiex jifhmu. Għamlunna l-bażer! Jew mhumiex Xej. jifhmu. Ma nafx. Mela Ben, ibda, forsi nagħlqu għadil-logħba. Wonder this time when she's gone. Min jaf jdoq il-bażer. Wonder if she's gonna stay. With no sunshine when she's gone. And it's not Fimtu just għallu, ain't no home. Anytime she goes away. Waqqaf, min għamel I know. Xej. Xej, Ben. Għajdilna x'kienet. Intom tafuha? Ain't no sunshine. Ain't no sunshine, diki. Ain't no sunshine għalilkom. All right, ejja li miss. Tini diska best out of 3 l-aħjar skor wara 3. Idealment imqarti rispondu waħda tajba, għalli tafin. Alright, Qed tana. nismakom naqabbax jiena. Mela forsi nistgħu nollulhom Ollunna daqsxejn. naqra. Inti tismana tajjeb Erika. Ejwa, bulli. Mela minn tiegħek. Mela, waħda Maltija. Ara La, tana, la, ma la, tistax tgħidilhom int. Imma mhux xogħol 50 euro. Għawdex gżira tal-oli. Iqaf. Tlaqna, x'isma bħalissa? Inti djamant. Brava! Tajbu! Diamant f'nofs il-Mediterran. Għawdex imbiss tatini s-serħan. Inti diamant f'nofs il-Mediterran. Għawdex il-biss tatini s-serħan. Bik ferħan. Mela bħali kemm jinferħan biha ħil-għawdex. Alright, l-aħħar waħda. L-aħħar waħda. Għandek iċ-ċans iġġib Mela, id-druħ. mhux Erika l-oħra, fakkarni x'ismek għax insejta ġajt. Maruska. Marisa. Marisa.
Sorry, tlaqna. Tlaqna. 1, Ejja. 2, 3. You remember me when the west wind moves upon the fields of barley. You can tell that Mela, ejja, Marika. Faqqa. Mariz. Piece of gold. so she took her love for to gaze a while upon the fields of barley. In his arms she fell as a hurricane down among the fields of gold. Yes, among the fields of gold, among the fields of gold, among the fields of gold. Xi ġmiel, Ben, xi Brava. ġmiel ta' vuċi. Bravi tnej li intom. Mela, Proset. Erika, inti rbaħ tikla fil-kċina l-iktar, l-iktar. Naħseb Marisa naħseb le? Marisa fil-ċina, Marisa tmur għand l-Agape, mambat. Tajjeb. Għax l-oħra ma rebħieċ, allora fil-ċina tistikol. Marisa, prosit la kollox jaddi, jalla jaddi malajt, munant laga per rabat u grazzi għal-vizit Malta tirbaħ dan il-regal. Ċaw għalikom u grazzi tal-li għat Ciao Ben, grazzi. Ciao Ben, ciao, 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 ciao. Ciao. Jibqa jaffaxxinani kemmu bravu, Kemmu bravo, kemmu, Mela, jukebox, u dawnu mal-mistednin tal-lum, sinjura nitilu bil-program mod uffiċjali issa Gianluca Bezzina. Se jkonna ċans nisimaw xinu jagħmel u kif affett għandu din l-imbirka coronavirus kif xetta millhom. Ħaj, konna u kol, senjuri, wieħed li n-nersis jirrappreżentom il-William Gregg u Shop kol. Stewart. Sanajdlek. Issa shop kollu. Ma nafx. Ward Stewart. Ward Stewart. U kol, kittib li jikteb affarijiet umoristiċi anka fuq id-dinja tan-nersis. Ekku. U fl-aħħar net se niltaqgħu mal-kantant Paul Giordemajna flimkien ma' Glenn. U ħafna oħrajn, ħafna oħrajn, għax rajt il-JMville, insomma, rajt ħafna Corazon. nies involuti, irna xilhom jagħmlu song biex propjament jiddedikaw għal-tim mediku Aw. li. Tigra, ta? Tigra, Da ritratt ranġat, żgur. Le. Imma insomma, sinjuri marru għall-news. Ejja. Ejja, għadħu kissa. Kmini, Ma konċ la fil-ki. Isma, kemm najdu l tiftakar meta sakkartek fi drajer? Ejja. Inti kont ibbuljat Ma jaqgħu. nafx kif kont qatt imma niftakar. Kienna għalizar, kienna għalizar. U jina fakkart f'dik li kont daħlit li l-berqa ġo moħħi, tiftakar? Tar-Rose. Fakkar il-ninti, ejja ħadar kif ma nikdibx. Nara. Fakkar il-na inti, ħalli nur jom kelli ma nikdibx. Għaxin saqsejt. Ma nafx fuq xiex konna ġilidna jo kontet tinkini inti jo xaħġek. Kontet neġri warajk, safejna fin bist fuq is-sodda u għallit l il-werqa tal-lem xej ġo rasek. U mbagħad xi neħħejta kont sex tour day. Ħasna ħażin kien. Inna alla ma kienx bl-spikes. Mux hekk, u fimni, marret ħażin għax kissirta. Xeddek ir-ras. Bench, grazzi tal-inaqat maħna. Ciao, ma ġara xej, ciao, ciao. Thank you. Dak iż-żajr tijaj, ta' L-antivirus news, lana. U sinjuri, nilqawkom għall-antivirus news. U bħalissa l-iktar loba popolari hija Pac-Man. Tiftakara Pac-Man? Kom kontu nħobba, u dal-axħar it-tifel iż-żajtijaj, u rejtilu teġ kem bada piċir jilaba. Imma did-darba ħna qed nilagħbuha live. Mela jen niftakru kif kien Pac-Man. Pac-Man kellek il dak il-populist far tajjeb illi imur jiekol il-xismu għaw li kelli jkun hemm iċ-cherries u hekk. Umbat, wara li jikolom, imur jiġri jaħtaf dik it-tikka il-bajda u teħ superpowers, tajjeb. Aħna meta morru supermarket l-istess ħaġa, morru, nixxu l-għanda nixtru, umbat naslu lej il-cash u nitilqu niġru kemm U nevitaw kem nifilħu nies, u xek. Eżatt, Li jem mux qed neħdu dik il-sal-pinnola u morru niklu Insomma, nies. t-nieħdu pilloli un baraċ u vitamini għazna l ma nix nieħdu Kont ġviri. nħobb nilaba dik. U jiena il-gaming tijaj jisuf dak il-level waqaf. Għaxlom il-ġot għana l-gaming ta' t-tifel il-kbir nistordini. Sa microgenius wasal. Mela, it-traċedji san. Ejja, sinjuri, it-traġedji fid-djar ta'kom, grazzi għat-tfal li jinsabu mizmuma fid-djar. Maqfula. Et ikomplu jiġu rapportati kważi, għassi ċemplu l-pulizija, nis li jenna jiġi jgħidu. Li jenna, tibatuna dar ritratti illi kolli nammetti li qed jaqsmu li qalbi U tajjeb. bi-prova hawnhekk, ħalli jekk niġu biex nresqhom, nistgħu nresqhom. Ejja ħanibdew sanne. Immorru fid-dar
ta' Racine De Bono. Idħlu daqsxejn iktar kbir raxa għamlet di. Mela din it-tifla għamlet diżastru triħ ġo xara. Mela dik poġġi dawk il-klipeb kollha imma l-problema kienet illi aqdilha xara kollu. U taf huma dawk tal-spikes, Oh, no, vera no. antipatku. Umbat nammorru għal-ritratt li jmiss, sinjuri, d-dulur li tħoss Marija Sajt. Mela Marija Sajt, intu għadħarsu lejda r-ritratt tajdu, ma dik xini. Mela din marre biex tuża l-forn u wara xi 10 minuti bdiet ix-xomriħa ta' plastik ġejja. Qalet reġa' qabad il-waster, għax inti hemm tmur. Tajjeb, għax dik kienet id-darba li kellna ħafna dik ir-riħa. Le! Kienet il-gażaża li t-tifel poġġa bej żewġ pjanċi u mandunat. Nifhem kollox xina, xumejn ilu għamili bil-bajda tal-Easter, tal-plastik. Tefaħħilek ġo Ija, u t-tifel tiegħi fil-għaxija taħsbu il-karattri Oliver Twist, maħmut, ximqarvez, taf jgħid, xaru daqshekk saru, għax m'għandniex hairdresser. Imma msomma, u ma naf jekk in-Nutella hux tajjeb għall-ġilda, sinjuri, forsi ikun jista' jgħidilna, tkun tista' tgħidilna Nikol wara li tispiċċa it-treatment mimma wiċċ ara daqsxejn, ara xi tħlew. Mela, u Bernice tiftaħ qalba dwar it-terrorista tal-kxaxen tagħha, sinjuri, t-tieni ritratt jekk mhux se jeżbal minn din il-familja raw minn xi xaddejjin. Ara ftit ċed tagħmilha f'dar ritratt tammetti li kienet ix-xurtjata li għalmenu leħqita mill-bidu. Tuni close-up. Bernice, jeżistu jisom, mux dak mux jien, jeżistu jisom lokkijiet apposta tfal ta' millom hekk tal-plastik u jal-qom. Fidejk, għax issa. Kemm tifhem x'għamel tiegħek illum? Illum, waqt li konet niprofaw namlu l-Skype call biex nkunu nirrekordjaw biċċa mill-programm, għandu tinda, l-libba ġemba, daħal ġo fija u beda jiġri ġo fija fid-dar meta tnajlu biex biex please itini 5 minutes silence. Sewa. Vera kienu 5 minutes Mela, u silence. għan naqdu ma tfal illi huma sinonimi ma natnej tajjeb ġo xuxuan u naraw x'inhu ma Kif jagħmlu. intom ċkejkin U jena xommula nazjonalist. Xommula. Id-dar id-dijaq id-dar il-games li għanna kolla nabnijom. Waħna u koll għanna ħafna board games u missiri għatma kien dilettanti ma kemilu li għam il-lejber. Memx boards illi ma daħallux fuq il-bordi kolla jgħat. Muxek, aħni gisħun iktar nilabu għaw, naqdu skandlu tal-lejber u naqdu naraw minn volut jew le. Gisħu. Għatma labta jena, taf jgħat nilab jien operation ġiri labta. Le, din kif tilaba? Di kollu kraġen u toqgħod operata parsi ta' bilbint. Vera jew, waqta bħal is-saqeda għax isek hemm bżonn, no. Jena ta' parsi nu doktor film u l-pazzer. Tipu għed differenti. Għana li jkun laburista xana tal-pjem ma nifilħux nitilfu aktar voti, All right, mbagħad nħobb nilab ħafna klub fej jisir reat u inti taqbad minnu. Ibatili din il-loba mela, għax busy town qed nilabu ma minħabba l-virus it-town vojta. U mbagħad tirxib ġiri labta intojbok, trid tispat u tolqot il-vapuri tal-oħrajn. Iva labta ma peress li jien nazzjonalist dejjem fil-vojt. Ufx waħda għandek illum kemm qed teqred illum is-sina? Id-dejjaqt ġew ġrijat dan il-virus. Veru, isma, tiċ inkantaw song. Eja, Monday, Tuesday, Noqogħdu d-dar. Wednesday, Thursday, Noqogħdu d-dar. Friday, Saturday, Id-dar ukoll. imbagħad X'jiġri l-ħadd? nerġgħu noqogħdu d-dar. Dar vera, iżda kuraġġ, forza l-Maltin, jirbħu żgur għax maqudin. Josh, I love you. Kemm
ma ħelwin. Problemi seri għandi tal-aħmar bil-mikrofon. Insomma. Jow feles ijat l-internet għandu bra taħdejk. Imma insomma daw kienu it-tfal ħelwin tagħna Ġorġ Truxon li qed jibqgħu jikkomunikaw ma' xulxin għax huma best friends. Sewa. Best friends. Mela, jiena dejjem nikkonsulta u hemm ħafna studji li qed li kemm nixtiequ li l-virus kieku beda minn Las Vegas, san. Għax what happens in Vegas stays in Vegas. Ma Wuhan mhux hekk, ġbin. Mela, apparti aħna, sinjuri, fuq il-paġna ta' Facebook ta' Noli, ħasib li għadċa ħagġora, ikun hemm diversi affarijiet tul il-ġurnata kollha. Eżatt, jibdew minn filgħodu bejwieħed għal kull nofsija, jew ftit iktar ikun hemm xi ħaġa minn affarijiet għat-tfal, affarijiet biex tħabbeb fit moħħok, u mbagħad anke aħna matul il-ġurnata biex dejjem ikollok xtara matul il-ġurnata kollha. Grazzi kbira il-min kien involut biex jikkrea dan il-proġett, Sura Ġus. Ekku, u minn hawn nixtieq nirringrazzja eżempju lill-Enemet, mhux eżempju lill-Enemet, wieħed minnhom il-Visit Mall tal-Benna, insomma l-sponsors kollha fl-aħħar nsemmuhom kon kollha tajjeb, illi f'daw il-momenti fejn huma ovvjament neqsin ukoll minn dak l-introjtu tas-soltu jiddeċiedu li jissapportjaw iktar id-divertiment illi tant għandna bżonn aħna fid-djarna. Tajjeb li minn hawn ngħidulhom grazzi għalhekk intom tistgħu tgħinuna billi tagħmlu like fuq il-page tagħna ta' Noli, tagħmlu share u xxerdu l-kelma dwar dan il-programm. Sinjuri għandna bżonn nissapportakom f'dal moment daqsxejn qiebes għal kulħadd ukoll, tajjeb biex nuru l-apprezzament anke lil daw il-kumpaniji. Però nibdew bl-ewwel mistieden Sanders taħseb. U ma naħat magħna għajr lil Gianluca Bezzi. Dottore. Good evening. Good evening. Kif inti? All right, tisimawni? Mela. Forte e chiaro, carissimo. Dottor Bezzi, ismani kif ħanajatlek illum, mhux Gianluca, Dottor Bezzina. Believe me, nisraġa Gianluca. ċert. U d-dottor, ġifieri għamilt dak is-snin kollha tistudja u laqas jgħidulek dott. Ifimni, għamilt iktar snin bħala Gianluca milli bħala Dottor Bezzina. Jien ħostatejna ħafna, ħanajtek. Mhux business-wise għax ma għamilx privat, fimt ġifieri. Però naħseb li l-pazjent tgħinu illi jara wiċċ familjari, inti qed tabib. Isu xiftit jew tkun daqsxejn skomdu ħanajtek. Issa jien business-wise fimt ħatejnek fil-karriera mużikali tiegħek, fimt? Jiena forsi jġib xi pazjent. Sieħ ċans tifhemielu san. Għax xina inti xina tisma' mhux business-wise, jiena awtomatikament moħħi mar għad kif jista' l-pazjent jgħinu fil-karriera mużikali tiegħu. Mod. Kif? Għaxu jgħidlu, għajdli, Jo, samples, ma' d-nis għattejt. Mela. Il-pazjent li jiġi għajlu votali jgħin għobxi competition Gianluca, kemm ikkomplikatilkom, inti ma taħdimx direttament l-isptar, u xek? Le. Lejn naħdem primarjament bħala tabib ta' setqa, u kif ukoll mal-saħħa primarja fil-health centers. U għaġbi l-iktar li nkun il-mosta health center fil-fatt. U kemm ikkomplikatilkom ħajjitkom din il-COVID-19? Għalkemm kif għadt inti tajjeb ma naħdimx direttament l-isptar, ma tix tinsa li s-sistema tas-saħħa kollha hija katina waħda, fimti ġifieri jekk sezzjoni edbati, l-oħrajn jridu jkunu hemmhekk biex jissapportjawha. Kulħadd jaf li l-emerġenza bħalissa huwa wieħed mill-iktar setturi li qed tintlaqat. Allura minħabba f'hekk, ovvjament, is-saħħa primarja u anke tobba li ma jaħdmux propja fl-emerġenza irdu jieħdu daqsxejn over fejn soltu kulħadd tal-emerġenza u nisimgħu ħafna riklami isma' tmurrux l-emerġenza anke s-soltu jiġifieri mhux fil-COVID. Issa aktar u aktar minn qatt qabel minn għandniex fejn irdu jmorru. Ovvjament irdu jmorru fis-saħħa primarja u fil-ċentri tas-saħħa. Però ovvjament barra minn hekk tikkomplika l-ħajja għaliex problemi anke ta' loġistika. Jiġifieri da anke Ma sibx jintom lesti, meta nitkellmu jenna finti il-health center tal-Mosto xek qed ngħidu, ma m'intomx lesti għal volum kbir ta' nies laqqas mhux hekk. Ikun hemm volumi kbar ta' nies ta' ġifieri bħalissa tu bifer naqsu għax nies jibżgħu il-health center naħseb. Gianluca, issa kieku kelli. Loġistikament anke fejn naħdem
most of the time id-detox. Ovvjament, bħala komplementa tobba qegħdin inqas minn dipartimenti oħrajn, allura rridu nieħdu ħsieb ukoll tagħna nfusna xi servizzi li tibqa' sejjer. Jekk it-tobba kollha jimridu jħorġu kwarantina, is-servizz ma jistax jieqaf. U mhux tobba biss ovvjament Mhux in-nurses, hekk, kull min għandu x'jaqsam, mhux hekk. Kieku kellek tiddedika issa bħala kantant u bħala tabib, kieku kellek tiddedika diska lil COVID-19, li waħda tkun. Sempliċi. Tkun Murħallini ta' Freddy Portelli. Murħallini. Għalli għana zinna waħd iktar grafi ta' mażini, vaffankulo, forsi ma jġax jiġi. Avolja. Tajba. Ħalwa background. Gianluca, inti għandek it-tfal. Tajjeb? Ija. Tibża ġieli tibża tmur għax-xogħol? Ġieli ta' mhux issa biss ta' ġifieri, eżin jiena kif taf nofs Malta jew Malta kollha it-tifla kienet ma tiflax sew tipo fl-ewwel ġimgħa ta' ħajjitha fimt eżin kellha meningitis tirġi minn ċerta mikrobi. U kemm il-darba tgħaddili minn moħħi ngħid imma jista' jkun li ħadtu jiena d-dar dal-mikrobu fimt. U jidħol ċerta guilt u barra minn hekk ċerta biża' għal kull ġurnata li tmur ix-xogħol inti dejjem tiltaqa' mal-mart. Għadek huwa isu part and parcel tax-xogħol tagħna. U hemm min, u hemm tobba wkoll li qed jiċċaħdu mill-familja bħalissa, ma jistgħux imorru lura d-dar, u x'hekk tobba nurses, ħaddiema tas-saħħa u x'hekk. Ekku. Ovvjament ma jmurrux id-dar, mhux għax ikunu overtired jew overstressed imorru d-dar, ħabba dil propja biża' li mardu lil minn hemm id-dar. Inti tinkwita l-iktar mhux fuq hekk innifsek, imma fuq minn għandek id-dar. Ma jibsa, u għax ma jafux kemm ħaddum ukoll, ġifieri jista' jkun li hija xi ta' xahar, jista' jkun li hija xi xarej, tlieta, ġifieri ma tafx hu kemm ħaddum għaddej biha. Jiena għattengod aħna fejn qiegħed għadna ma wasalniex f'dak l-istat li qegħdu ninfirdu mill-familja u nispera li ma naslux kif taqbad tajt. Però tammira minn diġà ħadik id-deċiżjoni li hija jibsa ngħidha li hija ma nistax nimmaġina kif inħalli lil-mara li hija tqila ma baby insomma tifla ta' 1 year 3 months, ġifieri. Daqsxejn jibsa. L-aħħar waħda mela għandna qudiemna lilek bħala tabib, imma minn hawnhekk nixtiequ pubblikament nirringrazzjaw il-kull min għandu x'jaqsam tobba nurses, nies li jaħdmu fl-offiċini il-Mater Dei, securities, cleaners, mhux ħanibqa' nsemmiha hemm ħafna, ma kull persuna hija katina importanti biex da s-servizz jibqa' għaddej u biex inqas nies jiġu affettwati u min jiġi affettwati fih fl-għalmira. Gianluca, grazzi minn qalbna tax-xogħol tiegħek u tan-nies li jaħdmu bħalek. Grazzi lilkom tal-istedina. Saħħa, ciao. U għana dejjem ngħidulkom biex jekk kun hemm xi ħadd li għandu l-birthday mhux hekk jibatunna kemm jifilħu. Ekku. U l ħanippruvaw nagħmlu surprise oħra bħalma milna l-bieraħ ħanippruvaw nċemplu il-xi ħadd li ma tafx assolutament li ħanċemplula. Ħakkellimha jien jew nkellimha jien? Inkellmu aħna. Mela ħanippruvaw naqbdu lil Ritjen, naraw jirnexxilniex. Ritjen hija vocal coach, hija kantanta brava ħafna u ħanippruvaw naqbdu magħha bl-Skype. Emmeda. Drajtu. Drajt il-ħoss? Mela. Ħalissa tibda tara il-kelma noli tila l-wiċċa tajjeb. Tuni ċaq. Mela komplikata daqshekk, mela minn dak l-antik. Kien ħażin. Ilbes xi ħaġa, demonju. Il-bes tara mhux xukjana. Il-paġama. Il-paġama ent. Tmienja ta' dom squad. Barra. Mela Ritjen aħna ċempilnier biex ngħidulek happy birthday. Kemm intom ħelwin u jiena sa dattant għadni ma nistax nixelgħu żomm. Imma x'ma tafx u għax mhux libsa sew. Hemm kamera, Isfer. Ejwa. Fejna. Għala għalilkom, aj ma ġinu ma ħelwin. Tara, għana din live, ġifri għot attenta t-tamil xaffariet strambi. Aħna mux għetjer naxxina naraw. Għadna batu li message, għanni ranġana għaruħi. Dak l-iskop, isman kantawla. Mela, raġe, s-sadiri d-noqdu bil-pinna u klamare, għama. Tlaqna, 3, 2, Pallum ħarġeti, Pallum ħarġeti, Pallum ħarġet Ritjen, Pallum ħarġeti. Nistaw narawk xi ftit, għadna lejk.
Odio. Taraw, li. Għafas il-kamera. Tarawni. Xet naraw. Il-profile pic biss qed naraw, ħallija. Nawgurawlek, jalla li l-ftitħi li baqlek mill-ġurnata tkompli tgawdih. Kemm intom Halloween. Ciao, sabiħa. Nasib għas il-kamera taħħa mu taħdem. Jena, Tara Halloween. Mela, minna xie nawguraw kol happy birthday l-Alexandra Alden ta' X Factor u kol illi provajna mill-ela u kol. Imma nser tal-boyfriend għamilla surprise ħada Parigi. ħada sal-airport u għalla muġat jaħbu ħada l-għaddar. Tajjeb, ma xinti l-intenzjoni, tot. U ma tajda, strejja lam. Għala maġ vera, ma nafx għamil. Ejja, bissak għallum. Signori, għanna Skype call oħra mal-ħabib tana. William, kif inti, William? Hello, all right? All right, aħna, kif inti? Mux ħazin, I don't know. Għajjen? Ejwa, najja, ovvjament, wara ġurnata xogħol dejjem tkun. Mela, tajjeb li ngħidu illi inti nurse, tajjeb? U year of... U barra li inti nurse, inti ktibtu kol xi kodba wieħed fuq it-tfulija tagħna u liħor tilqima bid-bissima illi dan il-ktieb fi ħaneddoti Halloween illi jiġrulkom in-nurses waqt li tkunu għaddejjin bix-xogħol u xek. Ekku. Will, inti kellha ngħidilna. Kif qed tajjeb inti, l-ewwel ktibt dak il-ktieb tifkir it-tfuliti u għastejjer żgħar taw żejjer osra insomma ta' meta kont żgħir bażikament kollha praspar u affarijiet tad-daħ speċi li għanqlu d-bissima li jdejt minnhom. U t-tieni wieħed jismu tilqima bid-bissima li qed jidher qed naraħ fuq l-istampa wkoll. Kont ġbart ħafna stejjer osra mingħand infermiera kollegi tiegħi. Ovvjament għamiltom adattati u dawarna xi kliem u furmajnahom bħala stejjer u furmajna bil-ftit ktieb insomma. Isma, qed nagħmel is-sodda jiena għax bħalissa qed nilħen kollu fis-sodda u qed naqlaw anke l-pilgħu qatli. Bħalissa. Ma għadx fis-sodda biex inkun edukat u intom qattu fis-sodda. Isma, bħalissa għandkom ħafna stress, forsi ħafna iktar sigħat, ħafna iktar taħwit għaliex dejjem isum jinbidlu l-affarijiet minħabba l-affarijiet kif qed jevolvu. Ikolkom ċans biex daw is-sigħat ma jkunux daqshekk stressanti, forsi li tagħmlu xi praspura minn dawk li kontu tagħmlu fi żmien ta' tilqima bid-bissima? Nifhimni, bħalissa mhux ħanejdlek iwa għax ma tantx hemm misu hemm ħafna fl-isptar jiena Mater Dei naħdem. Ħafna stress. Fl-isptar hemm ħafna tensjoni, hemm ħafna tipo stress, hemm ħafna ċertu fear of the unknown, però fl-istess ħin hemm ħafna kuraġġ ukoll anke bej l-infermiera, bej it-tobba, bej kull min jaħdem bażikament kull health worker li jaħdem l-isptar. Qed isir ħafna tibdil bażikament fl-isptar fejn jien naf eżempju sempliċi medical library inbidlet neħħew il-kodba kollha u ġiet kollha mimlija bis-sodot lesti għal li jkun hemm bżonn. Jiena fil-istaff canteen, per eżempju, fej konna nieħdu l-break hemmhekk, jew xi wħud minna kienu jiżlu jieħdu l-break hemmhekk. Iż-żarma kollu nbidel kollu fi clinical area. U issa fejn qed tieħu l-break? Fejn qed tieħu l-break? Ifhimni, kull sala u dipartiment għandhom l-istaff room tagħhom ukoll, imma ovvjament il-break jittieħed, però ovvjament f'daw ċirkustanzi ġili ma jkunx priorità wkoll. I mean, tittimxi ġurnata b'ġurnata, il-pjanijiet kif qed tgħidu intom qed jinbidlu ħafna drabi, ovvjament għall-aħjar u għall-ġid ta' kulħadd kemm tal-pazjenti primarjament u anke tal-ħaddiema li naħdmu hemmhekk. U kif tista' minnaħa tagħna aħna x'nistgħu nagħmlu biex ngħinu vera, ġifieri għax nħossuna daqsxejn useless fis-sens la jien nurse, la jien tabib, ma nista' nagħmel xejn mhux bħall-istri naqbad telefon ngħid ħanejn b'dak il-mod, f'dal każ x'nista' nagħmel? Ekku, aħna ovvjament jiena l-appell tiegħi bħala infermier u bħala healthcare worker u bħala anke li qed insegwi id-direttivi ta' Prof Charmaine Gauci bażikament u nimxu fuq il-parir li tina jiena u anke fuq il-Deputy Prime Minister Chris Fern ovvjament dejjem jisqu li għandna kemm jista' jkun
nibqgħu id-dar u ma noħorġux għal bżonn. Nibqgħu id-dar u ma noħorġux bla bżonn. Dik, hu. Hija diffiċli ħafna, però jekk il-pubbliku ġenerali min ma jaħdimx tipo fis-settur tas-saħħa jagħmel dil ħaġa, I can assure you li qed jagħmel ħafna. Mhijiex faċli għax anke jien ovvjament wara x-xogħol ma jkollokx aptit dejjem ħadd tmur id-dar. Jkollok aptit toħroġ bħalma għandu aptit kulħadd, imma b'sens ta' sagrifiċċju wkoll ovvjament wara x-xogħol mix-xogħol għad-dar mid-dar għax-xogħol. Bejja hawn ħafna affarijiet magħluqin u t-tieni nett issa ġejja tentazzjoni kbira, bħalissa t-temp jisu diġà beda jaqleb u ħafna ġranet żbir. Meta mur is-supermarket qed nara l-laħam diġà barra, ġifieri. Will, l-aħħar żewġ mistoqsijiet ta' malaj. Mela, waħda, hemm xi ċans li f'dan iż-żmien forsi nħareġ xi ktieb ieħor? Hekk bil-memorji ta' dażmien. Ifimni, minn dakinhar li nħareġ il-ktieb kien hemm stejjer oħra tagħlem u law nintaqa' ma nisir. Hemm ċans, hemm ċans. Bħalissa nikkonsidrawha, bħalissa qiegħed qegħdin daqsxejn biżi insomma dan u ma qatt ma ngħid le, I mean. L-aħħar waħda fil-qosor, inti rappreżentant tan-nurses illum il-ġurnata wkoll. Tixtieqek li twassal messaġġ kemm lil nurses sħabek u lil kull min jaħdem fil-qasam tas-saħħa kif ukoll il-pubbliku ġenerali li qed jagħmel il-biċċa tiegħu wkoll. Bħala rappreżentant tal-infermiera u anke tal-qiebel u għandna membri oħra bħal CG technicians, physio, social workers u hekk. Ovvjament nixtieq nagħti l-kelma tiegħi u l-appoġġ tiegħi ta' kuraġġ lil kull ħaddiem li qed jagħti sehemu kemm b'mod kemm ieħor. Importanti li nżommu f'moħħna li f'din il-ġlieda kontra dan il-virus bażikament kulħadd irid jiġbed ħabel wieħed kemm jista' jkun u kemm jista' jkun ovvjament nintlew bit-tama u bil-kuraġġ li hopefully ġurnata f'dan il-perjodu huwa daqsxejn batut, però hopefully noħorġu minnu b'talim ovvjament u b'kuraġġ għal quddiem. U iktar b'saħħitna. Parti rridu nagħmlu spiċċa kollox. Ciao, Will. Li nixtieq ngħid l-aħħar ħaġa ovvjament bħala rappreżentant tal-Union aħna apparti is-safeguarding tal-marit għandna safeguarding ukoll tal-membri tagħna u tal-healthcare workers. Allura xi kultant nkunu f'sitwazzjonijiet daqsxejn antipatki fejn ikun hemm min jaħsibna li qegħdin nagħmlu b'satem fir-roti jew hekk. Imma ovvjament nippruvaw nkunu kollaborattivi ma' kulħadd u mal-management mal-ħaddiema kollha. Jekk tkunux f'saħħitkom ma tkunux tistgħu tieħdu ħsieb Jiena għalija ħares lejkom iskom il-plejers tal-Inter sewwa. Meta jkollna tnejn li ta' barra xejn ma nagħmlu. Will, ħanselmulek għax qed niżolqu fin-niexeb sekonda. Ciao, ħabib. Grazzi tal-istedina. Grazzi, u sellilna kemm tifla ħnerses u nies li jaħdmu fis-saħħa. Malajr ejja ntellaw daqsxejn ir-ritratti tal-kompetizzjoni tal-element tal-bieraħ kellkom taqdu jeans u tuffieħa flimkien. U għamiltu biċċa xogħol tajba ħafna. Kreattivi sew. Ekku, fil-fatt għandna dan da tfajjel illi daħħal fiha fit-toqba tal-jeans. Irfina l-jeans ta' blu kol. U ma nħanġi delli kontent, ġviri sta' jkun illi wara li għabil għad-dispjaċieħ. Emma, naddu għalli miss, di tajba ħafna. Naxret kollox, il-jeans u t-tuffiħa. Edin ma' regoli. Emma, sinjalli emma ħjar la di edha iktar l-isfel, mela morru għal-ritratti ieħor. Mux validu għalix. Bittu fija barra. Ma jrid ikun hemm persuna fit-tuffija. Jrid il-persuna, ġifieri dan huwa invalidu. Imnalla li bda xjot ma derret lebda persuna, li għax qasrit tajjera. Issa, mbagħad ngħaddu għar-ritratt li jmiss. Ħsieb, u hemm it-tuffiħ wara wkoll sana. Fil-fatt tilfu missier f'dal ritratt, imma mbagħad ġa missier ieħor ġu m'għandux magħna li ngħidu dispjaċina, però mhuwiex l-aqwa ritratt li għandna għaliex xi miss ieħor. Tajjeb, Tiservina il-tuffiħa fuq il-ġins. Ejja, sabiħa. Bravo, però, sinjuri, for A for apple. Għamlet A bil-jeans u for apple. Brava. Mux il-rebbieħa, iżda il-rebbieħa ija dirġ. Ma stajniex ma rebbux. Wis ta' ħelwa. Mela, sinjuri, tirbaħ voucher grazzi għal-Enemet. Muxie, maktax il-ġenituri. Voucher ta' 20 euro fuel grazzi għall-sponsors. Nistaw nżommu, għana sa' kemm ikolla 18 u koll, ġifiri, mux problema. U il-kompetizjoni tal-lum hija tidu tpoġġu ġelat
Ma maskla ma ħsibx li problema. Ġelat u Ġelat maskla. u maskla. Ġelati. Mela, Sinjuri, naddu għall-aħar mistieden mux tas-serata. mistieden, għanna grupp ta' mistednin, sinjuri, għanna n-nersis kolla illi għedin. Hello! Kif intom? Ħanduru għom naqra, mela. Dak Joe jismu sa fejna finu, x'fera Joe jismi. Iva, Joe, kif Joe. int? jien tajjeb, grazzi. Joe, Kif ġej mix-xogħol? kem konti ilek xogħol, Joe? Aħna nibdew mis-6:15, 6:30 ta' filgħodu. Ġrat lek xaġa naqastram ballum, Joe. Illum kienet ġurnata hektik ħafna, x'illum preparajna l-ward tagħna għal kull eventwalità. Tindaħlu pazjenti li huma suspettużi u anke pazjenti oħrajn b'kwarantina. Kienet l-ewwel esperjenza tagħna li qed nippreparaw għal kollox biex inservuhom fil-ward tagħna. Daħħalna żewġ pazjenti. Jien nider suspettus kikun tarani dieħel. Jiena suspettuż? Jien nideru. Iktar titamel. Daqsek. Mela, Issa ngħadna sa xejn kellha jiġbruni. Ġieli kellkom xaħat, ġieli kien hemm xaħat fil-kju li juża latis eżempju biex jaqbeż il-kju. Issa naħseb qed jagħmluha. Mela, ħamorru Rachel u xek. Rachel? Le, jiena? Eħe. Jiena Rachel, iwa. Kif int Rachel u l-kollega fakkarni? Norbert, intkom edin xogħol bħalissa u xek. Le, lestejna xift, ovvjament. U bajna nistennew. Dawemnikom, mela. Jow, dawemnikom, si extra overtime, ta' titpanċax għalissa ħallija. Ħallihom. Taqlaħħom xejn kwiet. Isma, kif inhu da żmien bħalissa? Kif qed tħossukom? Challenge u it's a stressful environment li naħdmu fih, pero naħseb li aħna bħala sala, bħala dipartiment konna preparati sew. Rejx, ġratlek xaġa stramba forsi da żminijiet, jiena kont l-isptara xil-mara ftit ilu ħelset, imma in-nies jitwerwru minn xulxin, dik stramba. Lefem, li hemm ċertu nies saru jibżaw minna. Jibżaw, Huwa fatt dak. Ġieli tkun għaddej u jaqsmulek in-naħa l-oħra ta' triq. Eżatt. Jew pereżempju jilbsulek lingwanti biex meta tħallasom ikunu jafuk. Għax inti Biex daw l-affarijiet. Isma. Minn fuq, minn fuq. Minn fuq, eżatt, ekku. Nitkellmu da xejn ma' minn hemm. Signorina, ta' taħt, ċismek. Għax għandna bil-kaxxi qed narawkom. Mela. Lejlek, kif inti? Jiena? Eħe. All right. Jiena kont id-dar illum ma kontx għax-xogħol. Għajdilna x'ismek ħankunu nafu. Lucien. Isma, la jgħaddi da kollu, x'inhu xogħolok int l-ewwel nett? X'inhu x'tagħmel I'm staff nurse. Staff nurse, la jgħaddi da kollu. Ara kif ħatħossukom, mhux hekk? Relieved. Żgur. Toħlom fil-ġurnata li tiġi jekk tajtaħ ħaddiet, toħlu jekk taħsbu fija. Fija naħseb kollha kemm aħna. U nitolb talla li tfittex tasal dil-ġurnata. Taħseb fija bil-fors u għax l-environment bħalissa huwa stressanti ħafna kif qalu l-kollega tiegħi għax aħna naħdmu flimkien. L-istess in-nies qishom jibdu anke fil-kuruturi n-nies jiġru. Vera, dik għattilek il-bieraħ sar. Meta jkun hemm il-visiting hours kulħadd gas down għaddej, issek xi ħaġa vera stramba. Insomma, u darba konna ħirġin jiena u Rachel mix-xift u kien hemm persuna li provat samma naħa oħra biex tiskartana speċi biex tfittex toħroġ qabilna. U għagġilna u għettla rejt ħanaqbat nisol. Ora kif ġennintuwa. Ma rajniex b'nemen. Daw zommu, maċ wara li taddi dil-bicċa xogħol ta' min jiġboron kollha fi ktieb, ikunu Halloween naħseb. Jo memoirs, il-memoirs teġraw. L-aħħar Signorina, jew Sinjura. Kif inti? Tajba ħafna, l-kem situazzjoni stressanti nipruvaw nħduha b'ġurnata. Bħala tim jiena naħdem ma' Rachel, ma' Lucien u ma' Norbert. Nista' ngħid li aħna u t-tobba qegħdin tim maqut, tim tajjeb ħafna. Nista' ngħid li qatt ma batti li f'daqshekk malajr, daqs da żminijiet jiena. Għax kulħadd iċedilek biex titla' fil-lift. Strina.
Tajjeb, jew tajjeb. Isma, għana Fidejk għajdan. minnaw nishtuq nirringrazzjawkom ta' kollox li qed tagħmlu tajjeb. Hemm ħamsa minn nies qudiemna hemm mijietek mhux eluf ta' nies li għandhom b'xi mod x'jaqsmu grazzi minn qalbna, grazzi kbira, u aħna li għaddi kollox hekk alla jrid ma jdomx ħafna. Jiena wissan ħan nistidnukom biex tiġu għal serata jew tnejn blaħlas ix-shows li nkunu ħanamlu. Naħseb ikun ħaqkom. Jiena u Sander. Tajjeb. Mux lilkom biss, imma l-kulħadd bej wieħed uħar naqdu l-ewwel nagħmlu żewġ serati. U fil-każ jekk taraw li l-Università viċin ħafna tal-Isptar immorru naħa l-oħra ta' Malta, tajjeb. Grazzi minn qalbna ħbib, grazzi ħafna, grazzi. Grazzi ħafna. Ciao. Mela, nistaw issa ninaqdu mal-aħħar mistieden li Sorry, għandna. jiena tanqara qabel. Ma ġara xejn jew ma ġara xejn, sa tant hemm ħafna nies naf li qed jippruvaw jidħlu fuq iż-Zoom jitkellmu magħna, imma sfortunatament illum qegħdin ippakjati b'ħafna affarijiet u ma nafx kemm ħajna U qegħdin naqra xejn tajt ukoll, però għandna l-aħħar mistieden ma naħat qajr għandna naqra ritratt urwuli il-Paul Strina xi ġmiel. Paul Jordi Majna illi kellu sem biex jikteb id-diska tal-eroj, Sandra. Ekka, li vera sabiħa, Eżatt, il-diska id-dur mhux biss fuq it-tobba, fuq il-nurses, fuq il-pulizija, fuq il- Emmu ħajdinnu. Sabiħ! Ejwa sabiħu, kollox irranġat, dak ir-ritratt. Ħanur, mhux da liħor urwunna. Danna ħan il-bes naqra ħanara. Liħor. Da ħjar da. Le, mhux da dak ġalluk da tajjeb ħafna. Tixtieq. Emmu, ara naqra. Ġbejn. X'inhi? Fotokopi. Fotokopi dak, isma' kif tinsab ħabib tagħna? Magħluq ħafna, nisma' ħafna mill-awtorità, noqgħod ġewwa m'għandix għalfejn noħroġ, bħalissa aħna qiegħed fil-qasam tal-entertainment qiegħed bla xogħol, allura fimt il-mama tiegħi li għadha ħajja qiegħda ġahom magħluqa sejf, bordieri m'għandix inkwiet minna fimt allura nażel li noqgħod ġewwa u nipprova nimla l-ġurnata ndoq il-pjano. Jiena kont ħansaqsik mela. Nsajjar nara l-film x'indoq il-pjano. Inti raġel li xogħolok huwa li tmur ġo postijiet differenti tintaqa' man nies u tferraħhom bil-mużika tiegħek. Allura qed tkun id-dar qed tipprova tagħmel l-istess imma jien naf Le, bħalissa aktar qisni biġbur fija nnifsi, fimt ħadd break illi n-nies qishom anke m'għandhomx dak il-mood tas-soltu. Anka nitħaddet ma' sħabi, fimt kuljum hemm dik iċ-ċertu, però hemm l-ottimizmu wkoll, ma rridux inkunu pessimisti. Tifhem din hija xi ħaġa li tolqot id-dinja kollha mhux Malta biss. Nisimgħu ħafna mill-awtoritajiet x'inhu ma jgħidulna, tifhem jiena kif dejjem ngħid illi l-korona ma tiġix id-dar weħeda. Inti mela allura noqgħod ġewwa biex ma tidħollix. Sakemm ma ċempix ta' delivery għalek six-pack, mbagħad tiġi l-korona. Korona. Isma', Chris fil-gallerija ddoq xi ngħajjew. Jekk kien hemm ħafna minn sħabi ħadd biex narhom, imma nażel li ndoq bla udjenza bħalissa. Ġewwa. Isma' kont tixelilna da. Isma' kif kellek toffri servizz, Paul. Missek toffri servizz ħarġu xi ħaġa żgħira n-nies. Eżempju jiena llejla ħanikol mal-mara, tajjeb, ngħidilha isma' x'għandek qed tisma'. U nċempillek ngħidlek isma' għamil li sija beaters u inti qed iddoq bil-kwiet u ħallsuk xi ħaġa żgħira tagħha. X'taħseb? Tax xi ħaġa żgħira mhux bitni xejn. Inti dam il-ġibbiet Naħseb wara li ngħidlek kemm ħanoħodlok, tispiċċa tieħu toast biss u tħallas li. Le, nispiċċa noħroġ barra jien. Isma' Pawl, kieku kellek tiddedika tiska mid-repertwar kbir tiegħek lill-coronavirus, xi tkun? Live and let live. Le, dermet ma tgħixi, imma ngħixu aħna, tajjeb. Però għamil diska vera sabiħa, tispjegalna hekk naqra fuqha x'inhu ħsieb u kollox. Dik kienet propjament ma kienitx għal da żminijiet, kienet lesta biex toħroġ Mejju li ġej għat-tieni anniversarju ta' Simon Schembri li kien weġġa sentejn ilu, kellu l-aċċident kulħadd jaf x'inhu. U l-Blue Light Foundation kuntattjaw lili u l-Flair biex nagħmlu this song, kienet lesta hemmhekk
u malli bdiet tiżviluppa di sitwazzjoni li għandna bħalissa, ħassew li tkun utli u ta' kuraġġ ukoll lill-first responders tal-112 jiġifieri u l-kulħadd in ġenerali li noħorġuha biex ittihom dik il-kuraġġ. U xi kultant ma nafx intkom jiġrilkom xi aħna laħna fuq il-front line nistgħu ngħinu b'ċertu mod. Allora naħseb intom aħna nippruvaw nagħtu l-kontribut tagħna billi nferħu ftit il-poplu u intkom tagħmlu dan billi għamiltu diska biex tagħti kuraġġ kemm lil ħaddiema kif ukoll lilna li qed nismawha mhux hekk? Sekku, qed nara ħafna anke artisti barra u fin kulħadd jażel kif jgħinuha min joħroġ fil-gallerija, hemm min jidoq ġewwa, fimt, però l-aqwa li l-mużga taqqat ħafna nies għax m'għandix il-barrieri tal-lingwi. Ekku, ullum bl-internet tista' twassal għand men trid ukoll. Grazie, Paul! Grazzi! Għana nispiċċaw b'dil kanzunetta ġifieri għal min għadu ma semaħħiex minn hawn ftit ieħor. Ħadd isimgħu, right? Grazzi, Paul! Ciao! Ciao! Stay safe! Lilek ukoll, ciao! U kintkom tixtuqu tgħinu wkoll għandna daw in-numri tat-telefon biex intkom tkunu tistgħu iċċemplu biex il-Malta Trust Foundation tkun tista' anke tixtri ikel sabiex il-familji li għandhom bżonn bħalissa u ħafna nkun nistgħu waslhom l-ikel jekk ma tagħtux donazzjoni m'għandkom prodotti tal-ikel, eċetera, eċetera, tistgħu iċċemplu fuq dan in-numru biex inkunu nistgħu nagħtu l-ikel dirett mhux il-flus. Tajjeb? Ekku, sinjuri minn hawn nixtiequ nirringrazzjaw l-sponsors kollha li jgħinuna ntellaw dan il-programm li huma mela nibdew għandna lil Mattress Collection talli tawna il-sodot, għandna lil JB Stores talli żejninna, għandna lit Top Socks talli tagħna itina il-kalzetti ta' kuljum, grazzi kbira lil Enemed talli huwa il-main sponsor ta' Noli. Go, Red Orange, flimkien ma' Visit Malta u Benna wkoll. Grazzi ħafna. Tech.mt ukoll. Ma semmejtix jien? Semmejt. Tech.mt ukoll. U grazzi l-Sur Rejfil Aloisio. All right. Sinjuri, għada s-suġġett ħanitkellmu dwar l-affarijiet li konna namlu in persona u l-lum qed ikonna nagħmluhom online. Ġifieri eżempju National Nsibu Father Gordon. Kien wieħed minn tal-ewwel. Kien wieħed mill-ewwel nies li mar online bil. Issa da mhux Father Gordon tagħna, Father Gordon l-oriġinali. Se jkollna l-Matteus Grasso illi da filli qed jagħmel training ġo klassi filli spiċċa jagħmilhom online kif ukoll barra fil-miftuħ, issa nitkellmu miegħu tajjeb. U mbagħad ħajkonna wkoll il-Gianni Zammit li apparti li huwa mużiċist imexxi xi żewġ jew tliet kumpaniji differenti u l-meetings kollha qed jagħmilhom through Skype. Naraw kif taħdem għax ma nistax nimmaġina l-Gianni bl-Skype jagħmellek meeting, min jaf xtara n-naħa Naraħ jimxi Gianni ħafna. Tinsawx noli, għamlunna like, share, is-supportjaw dak kollu li nagħmlu u tinsawx minnu barra u minnu ġewwa. Ittestjaw fil-pożittiv għal coronavirus. It-tifli f'kundizzjoni tajba u qed tinżamm l-osservazzjoni f'sala ta' iżolament fl-Isptar Mater Dei. L-anzjan jista' jqis ruħu xxurtjat, imma l-ħin tal-impatt inserta li fuq il-post kien hemm żewġ pulizija li tawh l-ewwel għajnuna u kontrollaw is-sitwazzjoni sakemm wasal tim mediku mill-Isptar Mater Dei. Jitlu u anke ġieli jirriskjaw ħajjithom biex jisalvaw lil ħaddieħor.
imma jsalvaw il-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin. Ir-rispett tagħkom jimlina bil-kuraġġ. Dejjem tagħkom Simon Xkembri.